illuminata, hello cake u ċikkulata. Imma mija il-ħatħanin dejjem jagħtuni kelbni. Inħobb il-kantisfin indoq il-pjano kultant ħin. Għax kull ġismi tkur m'għandix biex noqgħod wieda tgħidulix. Niġri ħafifa dal-sfater tal-xi kumpinja l-ewwel net. Għax biex dejjem jagħtu kasi pronta nkun nagħmel rasi. Turi xturi ma dal-bar b'avventuri ma sħab sad. Ommi tgħidli li dil-fażi naf mhux sew nagħmel rasi. Safar dan biċċar, jekk hux bar plan faħur, mhux problema laqwa ndur. Inħobb is-sajf laqwa staġun, niddeverti bir-raġun fix-xitwa mmur skola u privat, jien ma' sħabi ma nsib qatt. Niġri ħafifa dal-sfater tal-xi kumpinja l-ewwel net. Għax biex dejjem jagħtu kasi pronta nkun nagħmel rasi. Turi xturi ma dal-bar b'avventuri ma sħab sar. Ommi tgħidli li dil-fażi naf mhux sew nagħmel rasi. U f'nofs tal-ħafna ġiri nixtieq nagħmel posta xiri. Kollox inkun irrid ma li għandi nkompli nżid. Lura mura realtà għalkemm żgħira jien fl-età. Għandi żgur naħsibha ftit għax huma li